Il-bidu tal-Operazzjoni 2016 mill-operati ta' MOAS f'Malta rad żjara mill-Prim Ministru Joseph Muscat fuq iż-żewġ bastimenti Maltin li ser ikunu qed ibaħħru fil-Mediterran bħala parti mill-operazzjoni. Dis-sena għandna żewġ bastimenti, il-Phoenix u Topaz Responder, se noħorġu minn barra biż-żewġ bastimenti. Il-mothership minn fejn ħajkun qed titmexxa l-operazzjoni se tkun il-Phoenix minn fejn ħankunu qed nagħmlu r-ronda. Mis-6 ta' Ġunju jiżar fejn dawn jistgħu jorqdu. Ikonna wkoll nies li jieħdu ħsieb l-immigranti wara li ntellawhom abbord rigward assistenza medika, ikel, l-upkeeping tagħhom. Kull bastiment iħaddan ekwipaġġ ta' iktar minn 20 ruħ biex jassiguraw li l-bżonnijiet ta' min jittella mill-baħar ikunu mħarsa sakemm jittieħdu deċiżjonijiet minn Ruma dwar fejn il-bastiment jieħu l-immigranti wara l-operazzjoni ta' salvataġġ. Il-bastiment ġieli jagħmel 3 iljel isħaħ fuq il-baħar b'4 mitruħ abbord, jiġifieri dawk kollha li jaħdmu fuqu għandhom ikunu preparati għal kull eventwalità. Kawki saħaq li l-istaġun tas-sajf mistenni jkun wieħed biżel daqs jew forsi iżjed mis-sajf tal-2015, speċjalment fid-dawl taż-żewġ traċedji li kellna din il-ġimgħa fil-Mediterran. Dejjem qabel kull staġun ikun hemm traċedji ta' dan it-tip. Jekk hux se tkun iktar biżi din is-sajf minn ta' qabel ħadd ma jista' jgħid. Ġifieri però li ħadd tkun daqs is-sena li għaddiet nista' naħseb illi nista' ngħid li ħadd tkun l-istess jew iktar.